Bħala dak responsabbli mill-ambjent, affarijiet marittimi u sajt, il-Kummissarju Ewropew Malti Karmenu Vella se jkun qed jassigura s-sostenibilità fl-ambjent, il-ħarsien tar-riżorsi naturali u l-konservazzjoni tar-riżorsi marittimi. F'ittra li l-President Elett tal-Kummissjoni Ewropea Jean Claude Juncker bagħat lil Vella fakkar kif l-Unjoni Ewropea għandha politika żviluppata u strutturi legali fejn jidħol dan is-settur. Dan biex jiġi żgurat li l-ambjent ikun imħares fil-waqt li tinżamm il-kompetittività. Madankollu sostna Juncker hemm numru ta' miri li jridu jintlaħqu. B'hekk fuq talba ta' Juncker, Karmenu Vella se jkun responsabbli mill-evalwazzjoni dettaljata ta' direttiva dwar l-asafar u l-ambjent naturali tagħhom u l-possibilità li tinħoloq leġislatura aktar aġġornata. Direttiva li f'pajjiżna tkun kwotata spiss minħabba d-dibattitu dwar il-kaċċa u l-insib. Fid-dawn li ġie stabbilit li hemm bżonn riforma fil-politika tas-sajt, se jkun Karmenu Vella dak responsabbli mill-implementazzjoni ta' dawn ir-riformi. Se jkun qed jaħdem favur is-sostenibilità fil-qasam tas-sajt u anke dwar l-immaniġġjar tal-oċeani flimkien man-Nazzjonijiet Uniti. Il-President Elett tal-Kummissjoni Ewropea fakkar lill-Kummissarju Malti li teħtieġ analiżi tan-negozjati dwar l-Istrateġija Ewropea fejn jidħol it-tniġġis tal-arja. Teħtieġ ukoll analiżi tar-relevanza tar-regoli Ewropej dwar l-ekonomija industrijali. Jean Claude Juncker kiteb li dan huwa żmien li qed joffri sfidi partikolari lix-xogħol tal-Kummissjoni fih dan l-Unjoni Ewropea. Għalhekk ix-xogħol ta' Kummissjoni ġdida għandu jservi ta' opportunità, iżda għandu jkun ukoll obbligu għal bidu ġdid.